Konkurrenza mill-aqwa għal ġbir tal-ktieb Joseph 10 snin mexxej minn ġewwa ċ-Ċentru Nazzjonali Laburista Il-Ħamrun fejn matul din il-ġimgħa daw kollha li ordnaw il-ktieb ser ikollhom l-opportunità li jaqraw dwar il-mixja ta' Joseph Muscat minn dun ħatar mexxej tal-Partit Laburista nhar is-6 ta' Ġunju tal-2008. Vjaġġ li waslu sabiex l-elettorat taħ il-mandat elettorali b'żewġ rebħiet storiċi fl-2013 u fl-2017 li sarfu fiduċja f'dan il-partit illi ġab miegħu bidliet kbar u għall-aħjar f'Malta. One News tkellem ma' uħud minn nies li fil-bidu tal-ġimgħa marru jiġbru dan il-ktieb. Inkoraġġini s-suċċess tal-Partit Laburista nnifsu taħt Joseph Muscat. Iż-żmien tagħna wkoll li barra li noperaw fl-attivitajiet tagħna, nsibu ħin ukoll li naqra il-ġarajiet tal-partit minn 10 snin lilha. Illi nimxi warah il-partit minn dejjem nieħu pjaċir kont nisimgħu jitkellem. Wan joġbuni ħafna x'noqgħod naqrom u fihom sens. U nieħu pjaċir dan naqrom u hekk, ħalli nkun naf l-istorja. Tkellimna mal-kap tal-komunikazzjoni tal-Partit Laburista Aleander Balzan fejn spjeganna li apparti l-intervisti esklusivi mal-Prim Ministru Joseph Muscat u s-sinjura tiegħu, kull min ser jakkwista dan il-ktieb ser jaqra f'aktar dettall dwar l-analiżi politika f'Malta. Ktieb li kull min interessat fil-Partit Laburista u fil-politika Maltija, fl-analiżi tal-politika Maltija, għandu jkollu kopja tiegħu. Dan huwa t-tielet ktieb dwar il-mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat, però huwa totalment differenti għaliex dan huwa ktieb li fih jikdbu 10 kontributuri min jirrakkonta esperjenzi personali ma' Joseph Muscat u min janalizza tmexxija tal-Joseph Muscat, il-pożittiv, il-kisbiet, imma dak li forsi għad irid jinkiseb jew dak li seta' sar aħjar. Minkejja eluf ta' persuni diġà ordnaw il-ktieb, is-Sur Balzan ħabbar li ġew ordnati numru limitat ta' kodba għal daw kollha li ma laħqux ordnawh fejn bekk wieħed ser ikollu l-opportunità li jakkwista kopja miċ-Ċentru Nazzjonali Laburista Il-Ħamrun. Mal-eluf li ordnaw il-ktieb minn qabel biex ikollhom il-ktieb personalizzat, kien hemm mijiet oħra li ma laħqux fil-ħin jiktbu isimhom allura ħassewhom xi ftit jew iddiżappuntati. Però għal dawk aħna wkoll printjajna numru ta' kodba biex huma wkoll ikunu jistgħu jiksbu kopja ta' dan il-ktieb.